Il-faċċi magħkom iżisti mill-qalbi nilqakom għal darb'oħra għal din il-programmi jew għandi fejn ta' kull ġimgħa aħna għandna din iċ-ċans, din il-grazzja, din l-opportunità ħarsu li kif irridu, però jdejjem grazzja minn naħa talla li qed jagħtina din il-kelma li tista' tidħol għal darb'oħra fil-qalb tagħna, fil-ħajja tagħna li ġġib bidla f'ħajjitna, li ġġib tama, li ġġib direzzjoni. Darba l-Ġesù l-Apostla qalulu mulej, għand minn imorru. Idbis għal dik il-kliem tal-ħajja rejjem. Ħafna mill-kliem li aħna nisimgħu eżistijej. Jew iweġġagħna u jkissirna, jaqtanna qalbna, jew jekk jinbuttana l-quddiem fil-maġġoranza huwa tat-tebut, sal-mewt, jiġifieri fuq din l-art. Kliem Ġesù biss huwa dak li jagħtina l-ħajja ta' dejjem għaliex Ġesù jridna eżistijej għal dejjem f'dak li hu tajjeb. Għal dejjem f'dak li hu mħabba, għal dejjem f'dak li hu sewwa u għal dejjem ifisser l-eternità u l-eternità tfisser Alla. Għalhekk qalilna ejja għandi. Nixtieq nagħti merba eżistijiel dawk kollha li jsseguna bil-mezzi differenti ta' komunikazzjoni e dawk li sebbuna anke barra minn Malta f'postijiet differenti. Nixtieq insellem anke ir-residenti fil-faċilità kollettiva ta' Kordin fil-friji differenti tagħha, l-ħaddiema tagħha, il-morda, l-anzjani, iż-żgħażagħ, adolosċenti, miż-żewġin, persuni li anke li forsi għadin minn żmien ilesfel fil-ħajja tagħkom u waqaftu tisimgħu din il-kelma tagħha f'ħajjitkom. Hekk nilqakom għaliex Ġesù għandu qalb kbira, għandu qalb miftuħa verament għal kulħadd, għal kull wieħed u waħda minna. Il-kol kemm aħna nistgħu nsibu post fil-qalb tiegħu. Ħalli nisimgħu il-kelma illi llum għandna quddiemna u naraw il-mulej x'jista' jkun qiegħed jgħidilna biha fil-ħajja tagħna. L-qari se naqraw moħud mill-Evanġelu skont San Ġwan, kapitlu 6, minn vrus 1 sa 15. Wara dan Ġesù telaq lejn in-naħa l-oħra tal-baħar tal-Galilija jew ta' Tiberija. Ħafna nies marru warajh għax raw is-sinjali li kien jagħmel bil-fejqan tal-morda. Ġesù telaq lejnu li jiettu għatem bil-qiegħda mad-dixxibli tiegħu. Kien qrib lejt, il-festa tal-għid. Ġesù refajnejh li magħ kotra ta' nies ġej għalih u qal Filippu: Minejn nixtru l-ħobs biex dawn ikollhom x'jieklu? Dan qalulu biex jippruvah għaliex hu kien jaf se jer jagħmel. Filippu wieġbu: Meta jdina l-ħobs ma jkunx biżejjed għalihom biex kull wieħed minnhom jieħu xi ftit? Wieħed mid-dixxipli tiegħu, Indri, Xmun Pietru, qallu: Hawn tfajjel li għandu ħames ħobżiet ta' xejr u żewġ ħutiet żgħar. Imma dawn x'inhu huma daqshekk nies? Qiegħdu n-nies bil-qiegħda, qal Ġesù. Dik in-naħa kien hemm ħafna ħaxix. Għalhekk in-nies xi 5,000 raġel għadu bil-qiegħda. Ġesù ħall ħobżiet, rad il-ħajr u qassamhom lil dawk li kienu bil-qiegħda. Hekk ukoll għamel bil-ħut u kulħadd ħa kemm ried. Meta xebgħu, Ġesù qal lid-dixxiepli tiegħu: Iġbru l-loqom li baqa' biex xejn ma jinħela. Marru jiġbruhom u mlew tnax il-qoffa bil-loqom li kien fadilhom in-nies mill-ħames ħobżiet tax-xejr wara li kienu kielu. Għalhekk dawn in-nies meta raw dan is-sinjal li għamel Ġesù qalu: Dawnu tassew il-profeta li għandu jiġi fid-dinja. Imma Ġesù meta ntebaħ li kienu ġejjin biex joħduh bil-fors ħalli jagħmluh sultan, reġa' warra waħdu lejn il-għoliet. Din il-kelma eżistija jekk fiha diversi biex ngħidu hekk irqaqat li l-inna jistgħu hekk jgħinuna fil-mixja tal-ħajja tagħna, jekk jagħtuna dawl dejjem aktar fuq il-persuna ta' Ġesù f'ħajjitna u fil-mixja tagħna miegħu. Hekk l-ewwel ħaġa li jolqotni b'mod partikolari f'dal-Vanġelu, hekk il-fatt li jdinna ħafna nies marru warajh għax raw is-sinjali li kien qed jagħmel bil-fejqan tal-morda. Hija ovvja eżistijej illi Ġesù ġibed ħafna nies lejh għaliex kien ifejjaq in-nies. In-nies fil-maġġoranza tagħhom ma kienx imorru għand Ġesù biex jisimgħu l-kelma tiegħu biss, ma kienx imorru għand Ġesù biex fejna fien isiru jafu dejjem aktar lilu u jkollhom relazzjoni miegħu. Imma ħafna drabi
kienu jimorru għal dak huma xistu jakkwistaw minn Ġesù li kien il-fejqan fiżiku tagħhom. U Ġesù qatt ma qalleq eżis tiegħi. Ġesù kien jaf fil-bniedem bħalma Ġesù ħaj illum għadu jaf il-bniedem. Din hija forsi hekk realtà u verità fil-mixja tal-ħajja tagħna li ħafna drabi aħna hekk l-ewwel raġunijiet għaliex aħna nfittxu lill-Kristu f'ħajjitna huma r-raġunijiet tat-tkissir, huma t-tifrik, huma l-weġat, huwa l-mart tagħna. Ngħidu kif kien jeżistijej, il-bniedem fil-qalb tiegħu u fil-ġisem tiegħu huwa midrub. Il-bniedem huwa ferut. U forsi anka intom li bħalissa qegħdin issegwu eżistijej f'dan il-ħin. Intom ukoll għaddejjin minn żmien ta' tbatija. Minn forsi għaddejjin minn mart, minn għadek kif ħadd xi aħbar hekk xejn sabiħa dwar is-saħħa tiegħek, dwar il-mart tiegħek. Jew xi ħadd li huwa għażiż għalik, persuna li inti tħobb fil-familja tiegħek, persuna li hija l-qalbek. Tista' tkun li inti persuna li inti wkoll ferut feruta għaliex għadek kif ġejt imweġġa minn xi ħadd b'xi kelma. Forsi b'xi azzjoni, jew b'nuqqas azzjoni. Forsi persuna li ilek iġġor weġat tal-passat fil-ħajja tiegħek, minn meta kont żgħir, minn meta kont żgħira. Forsi għaddejt minn bullying fl-iskola, forsi għaddejt minn xi tip ta' abbuż, forsi xi ħadd mill-ġenituri tiegħek weġġek billi kien qablek, billi ma taxkasek, billi injorak, billi għamel preferenza. Mhux biss meta kont żgħir, ma forsi anka issa li żmien għaddej u xorta waħda tħoss li fil-familja tiegħek hemm dawn il-weġat. Tista' tkun li inti forsi muġuħ fi żwieġ tiegħek, fir-relazzjoni tiegħek. U xorta waħda qed tigram famalla f'dan il-ħin u trid tisma' din il-kelma li tista' tiktama li tista' tikfejqan fil-mixja tal-ħajja tiegħek. Jista' tkun li inti mhuġġa minn uliedek stess, forsi wara li rabbejt tant tajjeb wara li stinkajt għamilt minn kollox għamilu għalihom, għamilt kull sagrifiċċju u forsi llum il-ġurnata ma japprezzawx li inti għamilt għalihom. Forsi daru kontri għax inqastom xi ħaġa żgħira u ma kinux kapaċi rawu l-ħafna tajjeb tiegħek. Ma japprezzawx. Forsi m'intix taħsad dak li żrajt, żrajt żerrija tajba, tajthom trobbija tajba. Imma minn flok ħarġu bistil ta' ħajja li żgur mhuwiex dak li rajthom int. Jista' jkun weġġat oħrajn eżisti anke fi ħdan il-Knisja. Forsi inti mweġġa minn xi saċerdot. Forsi inti mweġġa minn xi leader fil-Knisja, minn xi ħadd li qed imexxi f'xi ħdan għaqda, komunità, grupp, il-parroċċa li inti tiffrekwenta. Eżistijej aħna fuq kull livell, fuq ix-xogħol, tista' tkun li fejna fien, ġejt ġak binat, promotion ma ħadtix, xi ħadd li għax iħobb jindies ma xal quddiem u int li forsi prudenti dejjem tibqa' lura. Dawn huma weġġat eżistijej li aħna bħala bnedmin uħud minna inġorru magħna. U xi ftit jew wiss il-kol kemm aħna għandna dik il-weġġa partikolari li aħna nġorru għakil fejn imorru. Fi żmien Ġesù biex ngħidu hekk, hekk meta Ġesù kien jgħix fostna fiżikament li stajna naraw kien missuh ngħixu miegħu. In-nies kienu jmorru għan Ġesù b'dawn il-mart, b'dawn il-weġat kollha tagħhom. U Ġesù qatt ma kietx għal ħadd li ma randu. Ġesù eżistijej dejjem jibda magħna ħa ngħidlek. Mhux minn fejn iritu, imma minn fejn iridu aħna. U ħafna drabi aħna nibdew minn dak li jolqot lilna. Ħafna drabi aħna ma nibdewx b'imħabba lejn Alla. Ma nibdewx li rridu nkunu dixxipli ta' Ġesù. Ħafna drabi aħna minn fejn nibdew? Nibdew minn dan it-tkissir, mitli xi ħadd, ġej xi eżami, ninsab imweġġa, pruvajt kollox falla, issa ħandur lejn Alla lura għal xejn ma jista' jaħdem. Aħna mhux imun hekk nibdew ħafna drabi eżistijej. U l-aħbarijiet tajba li Ġesù ma jkellx il-ħadd għalhekk. Jekk forsi eżistij, uħud minnkom kontu l-bogħod mill-mulej u tixtiequ tersqu lejh, imma tisimgħu dik il-vuċi li tgħidilkom mela Alla taż-żejtun nieqes, issa ħaddur lejh,
maġbajċ tħawwat, maġbajċ taċċaqa, issa xħat ma jista jgħinek, issa xħet missil iħ, issa ħaddur lejn Alla, jekk tisimgħu dik il-vuċi, jew f'moħħkom, jew f'qalbkom, jew jgħidilkom xi ħadd ieħor, tagħtux kasa. Żgur li mhix il-vuċi ta' Alla, żgur li mhix il-vuċi ta' Ġesù. Ġesù ħa jgħidilkom ejjew għandi jekk qegħdin f'dawn iċ-ċirkustanza. Ġesù kien jaf li n-nies jiġru warajh biex ifiqu. Anke llum il-ġurnata eżist tiegħi. Jiena ħeġġiġkom tibżawx tigran faw ma' Ġesù għalfejn għan. Ċerti nies jesprimu hekk il-fidi tagħhom f'dawn il-mumenti jibsa tal-ħajja min jesprimiha bl-iktar mod sempliċi xema qudiem ir-Redentur. U min jien biex inkissirlek dik il-fidi tiegħek? Min jien biex inkissirlek dik l-espressjoni tal-fidi tiegħek? Dik il-ħaġa li forsi lilek qed tigranfak ma' Alla, lilek qed iżommok ma' Alla fil-ħajja tiegħek. Forsi mhijiex l-ogħla fidi għamja fiduċja abbandun totali falla l-imbirek anke meta ma tarahx, meta ma tħossuhx, ferrum li jibda minn fejn aħna. U jekk int għadek hemmhekk jiena nistiednek illi titlef xi ftit li għandek qalbi. Il-mulej mhux ġej jkisser ftit li għandek, se jgħinek tagħmel mixja, se jgħinek tagħmel pass il quddiem, imma jekk inti għadek tigranfa qed tiġri wara Ġesù għal mirakli, wara Ġesù għal fejqan, ċertament mhuwiex l-ogħla livell ta' relazzjoni tagħna ma' Kristu. Por dik ukoll hija relazzjoni ma' Ġesù. Għall-inqas int tirrikonoxxi l-bżonn tiegħu f'ħajtek, għall-inqas int tirrikonoxxi l-qawwa tiegħu li tfejjaq. U jiena ħeġġiġkom ħafna mill-qalb eżisti jgħid dan Ġesù li minnu kienet toħroġ qawwa li tfejjaq għal kulħadd. Dan Ġesù huwa ħaj fostna fil-Knisja llum. Għalhekk tant drabi jekk nistiedinkom għal diversi laqgħat ta' talb fejn tistgħu tagħmlu din l-esperjenza ta' Ġesù ħaj illum li tistgħu verament tmissuh, li tistgħu tħalluh imiskom, li verament iġib il-fejqan fil-qalb u fil-ħajja tagħkom. Imbagħad il-kelma tal-la tkompli tgħidin neżisti li din il-folla li marret għan Ġesù tal-inqas 5,000 raġel baqgħet mal-mulej hemmhekk u din il-folla kienet bil-ġuħ. U Ġesù eżisti jgħid kien jaf se jagħmel. Id-folla rrid jitmaħħa. Però kif rrid jitmaħħa? Kieku rrid se tagħmel miraklu fejna fien. Flok tagħmel ix-xita jinżel l-ikel. Il-poplu Ludi fid-deżert mhux bejk tema' Alla il-manna li kienet tinżel qisha bħal xita biex ngħidlek mis-sema. Però Ġesù hawnhekk il-poplu jrid jitimgħu mhux hu waħdu, imma jrid jitimgħu flimkien magħna. U allura jdur lejn l-apostli u jgħidilhom biex jixtru l-ħobs idur isma' m'għandniex flus laqgħa se konna somma enormi ta' flus, maħna ħan kaverjaw l-ispejjeż biex inkun nistenna timgħu daw in-nies. Imbagħad jgħidulhom ma x'għandkom u jsibu li hawn dan il-tfajjel li għandu ħames ħobżiet u żewġ ħutiet. U Ġesù kif nafu minn dal-Vanġelu jrod ħajr lil Alla u jitma dan il-poplu kbir b'dan il-faqar ta' ħames ħobżiet u żewġ ħutiet. Il-ftit f'idejn Ġesù iser ħafna u biżejjed għall-oħrajn eżisti. U hawnhekk naraw il-miraklu sabiħ tal-mulej. Din hija kelma lilna trid tiftħilna qalbna ħafna, tiftħilna qalbna l-ewwel ħaġa biex inkunu bħal dan it-tifel żgħir, bħal dan it-tfajjel, illi ma beżax il-ftit li kellu jagħtih il-Ġesù, dan ma setax iżommu għalih, dan ma setax jaħbih, dan ma setax ma jgħid xejn. Dana meta ralla post li qegħdin ifittxu ħajraw eżattament xi ħadd kellu xi ħaġa, ma setax telaq lem minn kiss inkis bil-mod il-mod u jikelle kellu. Imma f'dan it-tfajjel naraw din il-ġenerozità number one tiegħu. Il-ġenerozità tiegħu. Il-mirakli ta' Alla jibdew eżisti jgħid meta l-ġenerozità tagħna ħafna drabi tkun fil-milja tagħha. Meta aħna nkunu ġenerużi mal-mulej, il-mulej jagħmel mirakli eżisti jgħid. Jagħmel mirakli b'dak li aħna nagħtuh. U fil-Vanġelu ta' San Ġwan għandna żewġ momenti fejn il-ġenerożità tagħna tissarraf
f'multiplikazzjoni kbira f'idejna Alla. It-tieġ ta' Kana għandna dettall li l-ġarar imlewhom sa xfar. Kik imlewhom nofshom, meta Ġesu bidel ilma fl-inbit kien ikollhom nofs ġarra mbit. Imma x'imlewhom sa xfar mela taw kollox to the full, allura imbagħad kollox jiġi trasformat fl-inbit il-ġdid. L-istess għax dan it-tfajjel li jagħti kollox f'idejn Ġesu. Dan il-kollox imbagħad Ġesu jagħmel miraklu. Aħna xi drabi jeżisti jgħi nitqamlu m'Alla, skużawni l-espressjoni, ma nixtieq li tifhmuni l-koll. Ħafna drabi aħna raġunamenti tagħna f'dak li jmismana il-massimu. F'li jmisma l-oħrajn hekk u hekk u f'li jmisma Alla l-inqas possibbli. Mingħajr ma nagħmlu għall-mistoqsija ma ħafna drabi l-mistoqsija hi x'inhi l-inqas ħaġa li nista' nagħmel biex jinammur il-ġenna? Mhux l-iktar l-inqas. Jiġifieri jisma' jekk flok imur kieku għandna obbligu biex ngħidlek fl-imħabba li flok imur quddies darba fil-ġimgħa. Immorru darba fix-xahar, tażel ta' darba fix-xahar. Ċe immorru fl-affarijiet ta' Alla l-inqas. Jekk issib nisi drom titlob, iva fadel nitlob ta' qabel ma norqod ngħid talba. Fil-ħodru tis-salib. Ħaġa tajba. Però jiżisti jgħid, inti possibbli inti temmen li tista' żomm relazzjoni ma' xi ħadd billi tkellmu ġis sekondi fil-ħodu u ħames sekondi fil-għaxija. Inti taħseb li tista' żomm relazzjoni għaddejja ma' xi ħadd hekk ġis sekondi fil-ħodu, ħames sekondi fil-għaxija. Għax biex trid salib fil-ħodu ġis sekondi tagħmilha. U biex tgħid tal-bażajr f'5 sekondi tagħmel qabel torqod. Jiġifieri aħna mal-mulej hekk dejjem il-ftit insisti. Kemm m'aħniex ġenerużi ma' Alla u fl-affarijiet ta' Alla. Ġenerożità fil-ħin, ġenerożità fit-talb, ġenerożità anke f'dak li aħna ndaħlu jdejna fil-but għall-affarijiet ta' Alla, mhux għall-kapriċċità, għall-affarijiet ta' Alla. Ġenerożità mal-oħrajn. Eżistijiet. Il-mulej ikattar mhux dak li aħna nagħtuh. Dak li aħna nagħtuh b'mod ġenerus. Il-qaddisin eżistijiet. Il-mulej tagħhom kollox. U għalhekk għamel bihom ħwejjeġ kbar. Għalhekk għamel mirakli. Il-mirakli jiġru meta aħna nikkollaboraw m'Alla u nkunu ġenerużi miegħu. Mela l-ewwel kwalità ta' dan it-tfajjel li l-inna jisfidana illum ejja nkunu ġenerużi fl-affarijiet tal-mulej. It-tieni ħaġa, dan il-Ġesu tagħmlu għafdaħ. Ammen li Ġesu se jagħmel xi ħaġa. Ma kienx jaf se jagħmel. Ġesu ma qalulhom x'tuna ħames ħobżi u żewġ ħutiet ħallina nkattarhom. Le, ma qalhom xejn. Dawn attawh dak li kellhom, ħallew litteralment fiduċja għamja f'idejh mulej inti li fejjaq tlama. Inti li tqajjem in-nies mill-mewt, inti li tfejjaq il-mart, xi ħaġa tista' tagħmel. Ma nafse tagħmel, imma xi ħaġa tista' tagħmel u din hija l-fiduċja li kellu dan it-tfajjel. Ma nafse tagħmel b'dawn jien mulej Ġesu. Però naf li xi ħaġa tista' tagħmel. Ħafna drabi mhux din titkun anke l-fidi u l-fiduċja tagħna m'Alla. Illi mulejna ma nafse tagħmel b'marti, ma nafse tagħmel f'żewġi, ma nafse tagħmel fil-marda tiegħi, ma nafse tagħmel b'uliedi. Ma nafse tagħmel fil-kriżi tal-flus li jien għandi, ma nafse tagħmel fil-ħajja tiegħi, però xi ħaġa ħadd tagħmel. Se tagħmel ma nafx. Imma xi ħaġa se tagħmel. Allora hekk l-ewwel ħaġa hija din il-ġenerożità, it-tieni ħaġa li naraw hija din l-abbandun totali illi dan it-tfajjel għandu li jagħti kollox f'idejn Ġesu maħbubin tiegħi. Ħaġa oħra li tolqotni illi dana iseħħ dan il-miraklu. Ġesu jitmal dawn in-nies. U dan it-tfajjel min jaf wara kemm feraħ meta ra dan il-miraklu. Min jaf imma qabel kienx daqsxejn imdejjaq li qed jagħti kollox il-Ġesu. Eżisti Ġesu għedna li n-nikket tagħna jitbiddel feraħ. U biss min jaf jitlef xi ħaġa l-Kristu li jista' jirbaħ l-affarijiet ta' Kristu. U biss minn lest jitlef xi ħaġa l-Ġesu li jista' jirbaħ il-grazzji ta' Ġesu. Minn mhux lest li jirriskja u jitlef xi ħaġa l-Alla
diffiċilu ħafna biex ikollu l-alla, jakkwista l-alla u jara l-emejjel kbar ta' Alla u jara il-mirakli ta' Alla. Kemm tolqosna din il-fidi xi drabi. Dar tifel wara feraħ dan it-tfajjel, żgur li feraħ, immaġina ħjiet, wow! Dan bil-ħobs tiegħi qegħdin tieklu. Bil-ħobs li jien tajt il-Ġesù illi jintom il-kol qegħdin tgħixu. Ċe min jaf kemm ħassu li verament għamel xi ħaġa utli, mhux għax qut tele teman 5,000 imma xu ta' xi ħaġa żgħira l-Ġesù. Min jaf Ġesù kif ħares lejn dan it-tfajjel jgħidu proset kif itabgaj jibqa' sejjer hekk. Dan huwa biss il-bidu tiegħek, min jaf dan it-tfajjel, il-bqija tal-ħajja tiegħu, min jaf min kien, min jaf sar minnu l-Vanġelu ma jgħid xejn, però min jaf il-quddiem. Ejja ngħidu dan kiber iżżewweġ, kellu familja għadha minn mumenti qiebsa. Issa għandu memorja sabiħa dan it-tfajjel jista' jiftakar jien meta kont żgħir ilmu lej dan Ġesù tan-Nazzaret jien tajtu l-ħobs. Dan kattar dak li jiena tajtu ejjew familja tiegħi, ejjew wuliti taqtax qalbkom għax jien meta kontx kejken jien għamil din l-esperjenza. U nelki wasanna għal mument ieħor eżistij sabiħ li nitalmu dal-Vanġelu. Il-bżonn li t-tfal inlaqgħu ma' Ġesù. Il-bżonn li ċkejknin, kemm it-tfal it-teenagers tagħna. Ejjew ma nibżawx nitkellmu ma' tfal tagħna fuq Ġesù. Kemm għandna bżonn però ninvestu il-mod kif aħna nlaqgħu t-tfal ma' Ġesù. Inlaqgħuhom b'mod sabiħ, b'mod kreattiv, b'mod mhux ta' dwejjaq, b'mod li organizzat, b'mod tajjeb. U biex nagħmlu dan għandna bżonn ir-riżorsi, għandna bżonn nies li jpoġġu qalbhom hemm, għandna bżonn nistafidi, għandna bżonn ma nibżawx eżistijej. Għandna bżonn nirriskjaw, għandna bżonn nagħtu eżempju tajjeb lit-tfal. Dan il-Vanġelu huwa tfajjel illi jagħti eżempju lil kulħadd. Aħna għandna bżonn eżistijej li t-tfal tagħna nagħtuhom eżempju tajjeb għax xi drabi. Mhux qed ngħid niskandalizzaw it-tfal tagħna ta' iż-żgħar tagħna għaliex forsi m'għandhomx il-moħħ li jirraġunaw eżattament biex jifhmu ħaġa għax skandli u le, tħawadhom xi u le. Però t-tfal nħawdulhom moħħhom ta' bl-idejat li nibbombardjawhom bihom, bil-dak li jaraw fil-familji tagħna. Xi kuntant idda iklim ħażin, ċaj doppju sens li jsir quddiem it-tfal, u ħażin dejjem imma t-tfal jixorbuh iktar, jgħidu dak li jisimgħu mingħajr ma jafu xi jfisser eżatt. It-tfal ħafna drabi jeżistijiet qegħdin inħassruhom minn qed żgħira. Il-pornografija pereżempju. Teenagers tagħna qegħdin inħassruhom feta daqshekk tenera. Ġenituri moħħkom hemm. Mhux kuntenti li xi drabi nħallu t-tfal bil-mobile, basta joqgħdu bikwiet u ma jtelfuniex fil-familja. Quddiem it-television, quddiem l-internet, bit-tablet f'idejhom u basta qegħdin bikwiethom. Forsi għandek raġun inti u raġuna ta' xogħol tiġi għajjiena u din imbirka tablet issuq u l-affarijiet saru l-gażaża l-ġdida biex it-tfal joqgħdu bikwiethom. Imma int tafx qed jagħmlu, taf ma' min qed jitkellmu, tafx qegħdin jaraw, jew daħluk joħorġuk fil-but, laqas int stess ma taf. It-tfal tagħna eżistijiex xi drabi flok ngħinuhom inħassruhom. Maħbub intijiej. Il-kol kemm aħna noqogħdu attenti hekk li naraw illi t-tfal nagħtuhom eżempju tajjeb, li t-tfal għandhom ambjent sejf eżistijiej, li t-tfal ikunu protetti minn kull min jista' jħares lihom b'mod li mhuwiex tajjeb. Fl-ambjenti kollha, fl-ambjenti tal-rikreazzjoni, fl-ambjenti tal-knisja, fl-ambjenti edukattivi. Irdu naraw li t-tfal tagħna eżistijiej verament nistgħu nittrażmettulhom til-preżenza ta' Ġesù. Huwa vera li ħafna drabi ċkejknien tagħkom eżistijiej għandhom l-iskola, affarijiet ta' wara l-iskola, drama, sports, extra curriculum activities u dawn l-affarijiet kollha. U ħafna drabi li ewwel ma nibdew intajru minn nofsi għall-mużew id-dutrina, kollox naraw żejjed, minn erba' darbiet fil-ġimgħa ġiet darb tiegħi, minn darb tiegħi tiġi darba, minn darba kista tkun l-iskola ma jkollox xejn iktar wara. Ma nidħolx fil-merdu dan kollu, però damlu mistoqsija profonda jekk inti temmen illu li jidek titrasmettilhom il-fidi skont kemm inti qed tinvesti fihom spiritwalment, skont qed tgħinhom jgħixu l-ħin tagħhom ukoll foqs ma li huma spiritwali. Kemm huma sbieħ il-familji li jrabbu ma stess illu lidhom fil-fidi. Xi drabi eżistijiej
il-fidi għal-uliedna, il-trasmissjoni tal-fidi għal-uliedna tfajnija fidejn il-parroċċa, fidejn il-katekisti, fidejn tal-mużow, fidejn il-dutrina, mentri l-ewwel post huwa l-familja. X'iswa li tfal nibatuhom il-mużow id-dutrina nagħlmuhom mod, imbagħad imorru d-dar u jaraw bil-maqlub. X'iswa tgħidilhom il-bżonn tal-quddiss tal-ħadd, il-bżonn tat-talb, imbagħad imorru d-dar u l-ġenituri stess ma jmorrux, ma jibatuhomx, jidaw, etc. Eżisti jgħid. Ejjew it-tfal tagħna nagħmlu ħilitna. Minnaħa l-oħra kemm intqajt m'esperjenzi sbieħ u nagħmel kuraġġ tanka l uħud minnkom. Illi fejn għaf fin ġenituri li jkunu l-bogħod, imbagħad ġi t-tifel, it-tifla tagħmel praċett u f'daqqa waħda tħoss il-kuxjenza tkellmek isma'. Il-libni ħan kun jien stess, illi ħana tieħ eżempju ħażin, forsi ma tibdix minn xi mħabba kbira lejn Ġesu, però bdejt bekk daqshekk il-mulej kollox inqeleta. U jekk bdejt bekk u forsi bħalissa ddej minn dan iż-żmien, għamilha. Għamilha. Huwa opportunità, huwa mument illi tista' anka permezz ta' wliedek tibda inti stess. Mhu speċjali jista' jiġu anka żmien ta' vaganzi, eżisti jkunu żmien ta' jew safar ħdejn il-baħar ħaġa oħra, ejjew ma naħdux vakanza minn Alla. Ejjew il-wliedna nħalluhom anka immorru aħna magħhom ħalli jpoġġu l-qalb tagħhom, il-ħajja tagħhom f'idejn il-mulej Ġesu. Ejjew fuq kollox il-kol kemm aħna eżisti ma naqtawx qalbna li quddiem il-ġuħ tal-ħajja tagħna. Quddiem il-ġuħ li hemm il-ġuħ tal-imħabba, il-ġuħ għall-verità, il-ġuħ għall-ġustizzja. Il-mulej ġej jaqta dan il-ġuħ tagħna. Però għandu bżonn lilna biex jagħmel dan permezz ta' xulxin. Ningrazzakom il-qalb li kontu hemmhekk smajtu din il-kelma, ħallu l-mulej miskom. Jaħġiġkom ħafna biex tattendu l-laqgħa tal-qalb li jmiss, biex tagħmlu dan. Nistedinkom issibu l-Facebook page tiegħi Father Hayden għaliex fiha ikollkom l-avviżi kollha li għandkom bżonn dwar dawn il-laqgħat. Ejjew ġibu l-ħadd ieħor magħkom, mhux biex tiltaqgħu miegħi, biex tiltaqgħu ma' Ġesu għax huwa fiċ-ċentru eżisti, però huma kollha opportunitajiet grazzi kbar titilfuhomx. Il-paċi magħkom, kunu berkin, nitolbu għal xulxin.